Il-gazzetti l-ħadd kienu iddominati minn artikli ta' kritika għal kap tal-oppożizzjoni wara id-diskors kontroversjali li għamel fil-Parlament waqt id-diskussjoni tal-estimi tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-faċċata tal-illum kellha it-titlu "Fuq il-popolazzjoni jaħsbuha differenti minn Bernard Grech". Bl-artiklu ikompli f'paġna 4 bit-titlu "Mhux vera dak li qal Bernard Grech li l-popolazzjoni irdupjat". Dan l-artiklu fih il-kummenti ta' numru ta' stakeholders importanti li kollha uraw li ma jaqblux mar-retorika kontra il-ħaddiema barranin li adotta Bernard Grech. Fost oħrajn is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, qal li bħala union qatt ma nistgħu naqblu u lanqas naċċettaw narattiva fejn il-ħaddiema barranin jidhru bħala pis fuq is-soċjetà tagħna. Jispikka il-kumment tas-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin Joseph Vella li fid-dawl tal-kritika li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni li l-Gvern qed jaħbi il-kejl veru tal-popolazzjoni qal li l-aċċensiment ikun f'postu m'għandux għalfejn ikun hemm problema fuq in-numru tal-popolazzjoni. Ta' min ifakkar li l-istess Joseph Vella huwa membru fuq il-Bord tal-Awtorità tal-Istatistika li tissorverja kif isir il-kejl tal-popolazzjoni. Kif jintqal millum data preċiża dwar il-popolazzjoni f'Malta hija iddokumentata u tinġabar skont metodi verifikati mill-Eurostat. Fil-fatt ħareġ anke minn fact checker li għamlet it-Times of Malta li ċaħdet id-dikjerazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-popolazzjoni irdupjat u li hemm xi attentat biex tinħeba il-popolazzjoni li f'pajjiżna. Fil-fatt anke fil-Malta Independent der artiklu fejn jiġi ikkwotat il-fatt li l-popolazzjoni f'Malta mhux vera irdupjat imma żdiedet ferm anqas minn hekk. Jispikka wkoll is-sens ta' diżapprovazzjoni għat-ton ta' narattiva ta' Bernard Grech. F'edorjal b'saħħtu lillum bit-titlu Argument bażwi ta' Bernard Grech, l-edur tal-gazzetta jsostni li mhux vera l-ħaddiema barranin qed jieħdu xogħol il-Maltin u huma kruċjali biex il-Maltin qed ikunu jistgħu jmorru għal xogħlijiet aħjar li tur jinnota li d-diskors ta' Grech huwa simili għal dak ta' Adrian Delija li kien wassal għal telfit kbar elettorali frott ir-reżistenza tal-fazzjoni liberali tal-Part Nazzjonalista. Minn barrek mill-ġurnali toħroġ il-kritika li d-diskors ta' Grech huwa wieħed ta' firda u se jwassal biex aktar nies jivvutaw għal movimenti tal-lemin estrem fl-elezzjonijiet Ewropej. Jgħid dan b'mod ċar l-opinjonista James De Bono fil-Malta Today li jgħid li d-diskors ta' Grech kellu aspett xenofobiku u esaġerazzjonijiet statistiċi li ma' aspetti jistgħu jirriflettu preġudizzi razzjali. Dan minn barra l-fatt li Grech qed jippreżenta l-ħaddiema barranin bħala riskju għas-sigurtà b'mod aktar leġġer kemm il-gazzetta kulħadd kif ukoll illum iddedikaw il-karikatura tagħhom għad-diskors negattiv ta' Bernard Grech. Min-naħa tagħha il-kulħadd qafset fuq il-kelma indiġeni li l-Midja Nazzjonalista bdiet tuża biex tifret lil Maltin mill-ħaddiema barranin. Min-naħa l-oħra lillum penġiet lil Grech liebes uniformi sowda jgħajjed kontra il-ħaddiema barranin bl-approvazzjoni tal-kap tal-Imperu Ewropa Norman Lowell.